Aktar minn nofs il-popolazzjoni f'Malta, madwar 55% tbati mis-solitudni, u dan il-persentaġġ jinkludi mhux biss li normalment nassummu li jkunu weħidhom bħall-anzjani u l-morda ma anka persuni li huma influencers u jew personalitajiet famużi. Dan kollu juri li l-ġerħa tas-solitudni hija ekwivalenti għal pandemija oħra. Ek saħa il-professur Andrew Azzopardi waqt il-programm NetLife fejn tkellem dwar il-produzzjoni li għamlet il-fakultà li jmexxi, b'enfasi fuq temi bħalma huma id-depressjoni, is-solitudni u s-suwiċidju. Dan sabiex jintefa' dawn fuq dawn ir-realtajiet u ma nibqgħux nitfawhom taħt it-tapit. Żieda fleeting disorders għal nies li huma f'dik l-età. Żieda jgħidulek il-psikoloġi u t-terapisti ta' self-harm, ta' kazz, jaqtaw lil xulxin, jaqtaw lilhom infushom, u li mbagħad twassal dik jew tista' twassal dik għal imġiba aktar serja minn hekk. Numru enormi f'tem ta' 5 snin ta' madwar 800 jew attentat jew li sar b'suċċess, ngħidu li dik il-kelma, suwiċidju. Andrew Azzopardi insista li hemm bżonn ta' aktar ħsieb kritiku u li niddeċiedu kif se ngħixu ħajjitna. Aħna nafu illi l-kwalità tal-ħajja tagħna qed tinżel għaliex aħna qed niġu determinati, qed niġu validati, ġifieri il-value tiegħi, il-valur tiegħi huwa kemm għandi flus, kif nidher, kemm għandi estate, l-ekonomija naħdem biss, m'għandix ċans nitkellem, m'għandix ċans nifraħ, m'għandix ċans nibki, laqas għandna ċans nibku aħna, laqas għandna ċans nifirħu bl-achievements tagħna. Ġifieri meta tibda tara dan kollu, niddeċiedu. L-aċċess li qed ikollu dal-dokumentarju fuq il-platforms immod enormi huwa indikazzjoni ta' problema enormi. Ġifieri in-nies qed jgħidu, Madonna sarħnina, jiena wkoll hemm, jiena ma nafx kemm il-persuna batuli, politiċi ta' jgħiduli. Jiena ħossni waħdi, politiku ta' ħossu waħdu. Andrew Azzopardi qal li sfortunatament il-problemi ser ikomplu jikbru jekk l-istat mhux se jieħu azzjoni. L-Università għamlet dmira. Rakkomandajna wkoll numru ta' miżuri. Issa sta l-politiku u għal-policy maker u għal-service provider biex jgħinu n-nies. Il-qbija dil-problema jien fl-aħħar ngħid ħaġa u qabadni bil-kamera meta jien minn għalija li kien spiċċa id-dokumentarju. U nħeġġeġ in-nies jarawh għaliex fl-aħħar jien għatlu mhux qed nibża nagħmel studju ieħor. Robert, qed nibża nagħmel studju ieħor għax il-studju ieħor qed juri biċ-ċar li dawn in-numri se jkomplu jiżdiedu. U għaliex? Għax maħniex nintervjenu, jekk jiena jkolli musmar żgħir u jien ma inħallih mhux it-trattat, se jiġini daqshekk, se jiġini dieħes. Ġifieri, u allura l-appell tiegħi huwa fġieħ sewwa ta' ġifieri nitkellmu fuq l-affarijiet u dan, imma nirrealizzaw li d-direzzjoni li qed nagħtu lil dan il-pajjiż u mhux qed ngħid issa fuq livell ta' gvern dik nitkellmu kemm trid fuqha, mhux qed nitkellem fuqha. Imma d-direzzjoni li qed nagħtu, Simon Busuttil kien juża kelma dritt tal-ġolħajt. Aħna mhux dritt tal-ġolħajt, aħna qegħdin ġolħajt. Jien nittama li nirriversjaw ftit u narġgħu naqbdu triq, xem ħafna nies qed ibatu. L-istarix li sar mit-tim tal-professur Andrew Azzopardi wara kif dawk li l-iktar għandhom sens ta' solitudni huma adolescenti bejn il-11 u 19 sena u dawk li għandhom il-fuq minn 55 sena.